Holly, Coop, Blaze, Nero u Schultz huma l-5 tiklib tar-razza Belgian Malinois illi ser jingħaqdu mas-sezzjoni tal-K9 tal-Pulizija wara taħriġ intensiv. Is-Surġent tal-Pulizija Matthew Attard spjega kif il-klieb li ġew iffinanzjati mill-Bank HSBC jingħataw taħriġ speċjalizzat fuq medda ta' bejn 6 xhur u sena biex bekk ikunu lesti biex jiġġieldu l-kriminalità. Il-taħriġ jieħu madwar 6 xhur sena skont l-età tal-kelb. Jekk il-kelb ikun għadu ta' ġeru, hemm ovvjament jaqbes is-sena biex ikun operational il-kelb, imma l-kelb li jkun qabeż is-sena normalment jieħu madwar 6 xhur. Attard spjega kif il-korp tal-Pulizija ma jħares lejn dawn il-klieb bħala għodda, iżda bħala membri tal-korp u bħala parti minnhom. Aħna ma nħarsux li l-kelb bħala għodda, ma nħarsu lejh bħala partner. Huwa partner importanti li timbena ċertu relazzjoni. Fil-ewwel fażi tkun li tal-kelb jintażel naraw għandu l-potenzjal tajjeb li jkun għandu l-working drives, għandu l-play drives, huma kwalitajiet importanti fil-kelb. Naraw li huwa kelb soċjali, huwa kelb li m'għandux problemi ta' environments, u mbagħad ovvjament jiġi assenjat ma' handler. Attard qal kif huwa importanti li timbena relazzjoni speċjali bejn il-kelb u sidu biex wara jibda t-taħriġ u jissieħeb sezzjoni speċjali. Ovvjament once li jibda l-bond mbagħad jibda t-taħriġ fejn ma tispeċjalizza f'erja speċjali jew fil-qasam ta' drogi, fit-tfittxija ta' sustanzi ta' drogi, jew ta' materjal esplosiv jew dak li jkunu għall-użu ġenerali fejn jassistu fil-kontroll tal-massa u għall-użu ieħor. Waqt il-preżentazzjoni tal-klip, il-Ministru Michael Farrugia spjega kif dawn il-klip ikomplu jsaħħu l-korp biex bekk tkompli tiġi miġġielda l-kriminalità għal kif bħalissa fil-korp hemm 32 kelb. Bid-donazzjoni li ngħatat illum għandna 32 kelb fil-K9 section tal-korp tal-Pulizija illi jieħdu ħsieb diversi setturi. Għalli Malta għandha lanqas rata ta' kriminalità meta mqabbla mal-pajjiżi Ewropej u li blajnuna ta' dawn il-klieb ukoll il-kriminalità organizzata naqseb 7%. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.